għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għall-irwieħ eżiż tagħna u għal dawk kollha li f'mument tal-ħajja tiegħi iltqajt magħhom u llum m'għadhomx magħna. Nitlob għal kull reliġjuż u djoċesan ikkonsagrat biex ikunu verament ewkaristiċi u biex fil-moment tal-konsagrazzjoni japprezzaw din l-għażla speċjali ta' grazzja li jagħmel fihom Alla l-Missier. Nitlob għall-konverżjoni sħiħa tiegħi u tad-dinja għall id-demm ta' Ġesu Kristu ma jkunx ix-xerret għal xejn. Kompassjoni sħiħa ma' Ġesu Kristu fil-momenti ta' tbatija tal-passjoni ħarxa li ġarra palina. Nitolbu għall-persuna għax għandha l-istress ta' eżami u nitolbu għan-nanna tagħha għax għaddejja minn żmien ħażin. Nitolbu għad-dinja kollha. Nitolbu għall-intenzjoni partikolari ta' persuna. Nixtieq nitlob għall-bżonnijiet tal-familja u għall-irwieħ tal-familja. Grazzi Ġesu, jiena nafda fik. Nitlob għall-ibni li għandu l-vizzju tad-droga. Nitolbu għat-tfal tiegħi. Nitolbu għall-mara sabiex issib xogħol għall-qalba. Nitolbu għan-nanniet biex jibqgħu b'saħħithom. Nitolbu għall-kumplament tal-konverżjoni tal-ħabib tiegħi. Ġesu, jiena nafda fik. Nixtieq ngħid grazzi lil Alla għal dak kollu li jagħmel biex jgħinni. Nitolbu għall-familja tiegħi, speċjalment għall-tifla żgħira għax għandha bżonn it-talb. Nitolbu għall-oħti Agnes sabiex terġa' tieħu saħħitha ikun imbierek Alla. Nitolbu għall-persuna li se tagħmel l-MRI. Nitolbu għall-mara anzjana mill-Vgura għal erba neputijiet tagħha u għall-ġara li tinsab muġuha ħafna. Nitolbu ħafna għall-tarbija li qiegħda s-sibiju. Nitolbu għall-persuna li għandha l-lukemja. Nitolbu għal dawk kollha li qed ibatu bi problemi mentali li dan l-aħħar żdiedu għal 500% minn żmien normali. Nitolbu ħafna għall-persuna li tbagħti buġieħ ta' ras. U nitolbu wkoll għall-bina li għandu l-vizzju tax-xorb. Nitolbu għall-tifla żgħira li bħalissa tinsab l-ITU fl-isptar Mater Dei u għandha bżonn ħafna talb. Mulej Ġesu, ikollok ħniena minn raġel li jinsab f'koma u jekk kien ir-rieda tiegħek għatih il-fejqan li għandu bżonn. Grazzi mulej ta' dak kollu li se tagħmel miegħu. Mulej Ġesu, għatini l-qawwa u s-sabar. Nixtieq il-fejqan Ġesu għax inħossni qed nitfarrak. Tkun magħmula r-rieda tiegħek. Ġesu, iberikna l-koll. Nitolbu għal ruħ Joseph Farrugia minn Ħalluqa li mar jiltaqa' mal-mulej fit-12 ta' Novembru tal-2020 fl-età ta' 82 sena. Nitolbu għall irwieħ ta' Salvo Kassar, Angelo Kassar, Carmena Kassar u Ċettina Farrugia. Nitolbu għall ruħ Angelo Rose Bonanno mis-Siġġiewi. Nitolbu għall irwieħ tal-familji tiegħi. Nitolbu għall irwieħ tal-raġel John Spiteri għal-ħija Arturo Grek u għall-irwieħ ta' Huti, Mary Xikluna u Violetta. Nitolbu għall-Alfred Borch li ħalla din id-dinja fis-6 ta' Marzu tal-2004 fl-età ta' 69 sena. B'tifkira għażiża ta' Carmelo Apap li mar jiltaqa' mal-mulej fis-27 ta' Novembru tal-2021 fl-età ta' 87 sena. Qatt minsi minn Martu Doris u lidu Aleksandra, Dorin u żewġa Lorenz, Edward, in-nepotijiet Franċeska u Ryan, raba oħra u ħbieb. Qatt ieħu mulej il-misrieħ ta' dejjem.
nitolbu għal Edward Tarpa li mar jiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Diċembru tal-1998 fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Emanuela Zammit li ħallitna fil-18 ta' Novembru tal-2008 fl-età ta' 89 sena. Nitolbu għal Francis Farrugia li llum jagħlaq sentejn mill-mewt tiegħu. Għatiħom u lej il-mistriħ ta' dejjem, id-daw ta' dejjem jiddi fuqu. Amen. Nitolbu Alfredo Caruana li mar jiltaqa' mal-mulej fit-tnejn tal-Ulju tal-2021 fl-età ta' 69 sena. Għatminsi minn Martu Emily u lidu Antoine, Eman, in-nisa tagħhom, in-nepotijiet Dimer, Delsin, Naomi, Samira, Kajli u Isaac, il-pronepotija Alaysia, Hutu, Hut il-mara, il-familji tagħhom, kuġini, bosta qraba u ħbieb. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu għal Giuseppa Bonnici li mietet fil-11 ta' Novembru tal-2014. Nitolbu għal ruħ l-Aziza ta' John Spiteri mix-xewkija Għawdex li miet fil-23 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 65 sena. Nitolbu għal ruħ l-Aziza ta' hija, Joseph, li fl-ewwel ta' Diċembru ta' 28 sena ilu ħalla din id-dinja. Nitolbu għal Maria Lourdes Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Frar tal-2021 fl-età ta' 59 sena. Nitolbu għal Maria Maddalena Gatt li ħalliet din id-dinja fl-20 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 85 sena. Nitolbu għal Mary Arba li ħallietna fit-22 ta' Settembru tal-2001 fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Nienu Vella minn San Juan li għadda l-ħajja ta' dejjem. Għatminsi minn Martu Rita Vella, it-tfal Krisjen, Martizem, Suelen, Tony, Enmeri u nepotijiet u pronepotijiet. Nitolbu għal Okar De Bono li miet bil-Covid fil-26 ta' Ottubru tal-2020. Għatminsi minn ħutu l-familjari tiegħu kollha, l-aqda tal-banda ta' Sant'Antni u l-partner tiegħu Rita. Nitolbu għal Paula Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fil-23 ta' Ġunju tal-2014 fl-età ta' 79 sena. Nitolbu għal Rosianna Zoppardi li marret tiltaqa' mal-mulej fil-9 ta' Lulju tal-2010 fl-età ta' 26 sena. Għalmin tixtieq titlob. Flimkien ma' Federrej Toledo u ċenaklu Ġesù jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplinna fuq 99 05 01 75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalih. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79
3-7-3-8-7-6. Il-talba tijak fl-imkien mar-ritratt, jekk ikunem, jiġu mxandra kuljum fuq Shake TV, wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Fl-imkien ma' Fader Rej Toledo u ċenaklu Ġesù jiena nafda fik.